Nadine ovvjament kienet tipperformja anka magħna ma' No Blink Show. Eżatt. Qatt ma ddit li minn moħħi li kont tiffansja. Għas-idea. Kon nifansja meta kont għadni żgħir ma jiena f'di at a certain point meta tiltaqa' magħha mbagħad ġejna ħbieb. Jiġifieri ma kelli l-ebda forma ta' intenzjoni. Għax fl-aħħar mill-aħħar din mara matura, jien tifel, fl-ebda forma ta' immaġinazzjoni tiegħi jiena di muħajr nexxieli nagħmilha dil-biċċa ta' xogħol, qed tifhem, fl-istatura li kont taf kif xed ngħidlek. U by time bdejt nikber u bdejt nitrejnja, bdejt nġib il-preżenza u dal-affarijiet u wasanna f'punt sa f'dak il-perjodu fejn jien kont single u hi kienet single għax jiena m'iniex it-tip ta' persuna li ħa nagħmel move fuq xi ħadd jekk. Għax dawk l-affarijiet ma nemminhomx ma nemminx fihom. Jekk naf li qed ma' xi ħadd, total respect, friends, whatever, ħbieb. Għax jien nagħmel li jekk tipprova tagħmel xi ħaġa fuq dawk il-linji ħadd insteħet ir-relazzjoni mill-ewwel fl-opinjoni tiegħi. Jekk tibda fuq tipprova ġġel bniedem jagħmel xi forma ta' tradiment jew xi forma ta' qed tifhem x'għed ngħidlek. Ġejna t-tnejn li aħna single. U mbagħad qegħdin hekk dak iż-żmien ġiet qed tipperformja magħna fil-Got Talent ukoll ġiet għamlet il-Mawra u morna vera tajjeb bil-Mawra x'telqet viral ukoll fis-semifinal vera marret tajjeb diska ta' Nannu insomma. U bdejt nara isma' di bil-ħaq di qiegħda single issa. Qed tifhem. U fil-waqt li jien naf kemm għandi pressure ġifieri, alla bibi, la jien daħħal ta' ġorasi. F'xi darba tirħa ta' salih. ħaniprova, fim x'għed ngħidlek, kwina u Nadine konna ħbieb, vera ħbieb sew, ħafna snin, konna nitkellmu fl-imkien u vera konna nikkonnektjaw ġifieri bħala fi ħbiberija jiena kont inti għall-pariri, kienet ittini l-pariri u ma konniex nċemplu kull jum ta' ġifieri darba fil-ma ma da konverzazzjonijiet ta' sijat u vera rajna l-kemm aħna vera connected u meta inti ġo koppja għandek conversation li tkun kapaċi żżomm konverzazzjoni Fuq xi kontu titkellmu. Kollox minn spiritualità sa relazzjonijiet sa mużika sa kollox nitlu ndeb sa familja sa l-affarijiet li ngħaddu minnhom kull suġġett ma kienx off limits. Fimt? U dik il-ħaġa dejjem kont inżomma f'moħħi, kont ngħid Australija m'għandix ma' tfajliet. Jisna dejjem inkun kapaċi nżomm il-konverzazzjoni, ma rrid ninteressa fl-affarijiet li ma' di mużika, check. Fim x'għed ngħidlek, naqblu f'kważi f'kull ħaġa jisna li nitkellmu fuq għal-mod ta' kif naraw il-ħajja, check. Fim x'għed ngħidlek u ħafna affarijiet ittikjati, allura qed di żgur taħdem fl-opinjoni tiegħi dak iż-żmien murej. Qabilt l-analiżi tiegħek. Ma għamilt l-analiżi tiegħi jekk xi darba jekk dan ta' tiġri. U insomma qegħdin il-pama u hekk u qegħdin niċċajtaw qabel il-final by the way, konna għadna kemm għamilna s-soundcheck tal-final, ġifieri morna l-MFCC rajna li kollox jgħadsew. L-istess il-soundcheck ġurnata qabel. Ġurnata qabel għamiltu s-soundcheck u għadha ħadd mora tagħmlu performance, okay. Fimt? U jiena dak il-ħin jgħad diġà naf se jiġri għada qed tifhem x'għed ngħidlek jgħad pressure jgħad ma sema fuq il-performance li għandi l-għada. Qed tosra Nadine qiegħda single man u jiena qiegħed single u issa sejrin lej il-karozza ġo l-istess karozza u qegħdin jiena u biss. L-univers, bro. Naħliflek li hekk jagħmel il-mindset tiegħi. L-univers, mela insa kollox se jiġi għada ħanipprova nabbi għallum daqshekk. Sewa. Fimt, wasanna sal-parking u mort, dħalt, wasanna hekk qegħdin niċċajtaw bejnietna f'da oħda naħsada u mbusa. Hekk, out of nowhere, għax dil-mara flirts ma tirrikonjexxihomx. Dak it-tip ma nistax tgħidilha xi ħaġa u ma qisha jew taf kif inhi inti qed tifhem vera persuna ħelwa u vera persuna nice u dak iż-żmien kienet għadha dik in-naqra iktar fimt mhijiex xi persuna. Naqra iktar xiex. Ta' twajba. Allura hi tanti twajba li mhijiex ħadd tirrikonoxxi ħed titħaqa u jisu ma ġara xejn. Jekk friend zone kont, friend zone pipe. M'hemmx. Fimt x'għed ngħidlek qatt ma ħadd immaġina ġo moħħa di li actually persuna irid pereżempju irid joħroġ magħha jew hekk. Allura qed di l-unika mod li
just go for it. Sewa. Daqsek. U you went for it? I went for it. Ir-reazzjoni tagħha kienet? U baqatek, tip, qatt ma stennejta f'ħajt, dak it-tip ta' reazzjoni kellha, qatt ma stennejta f'ħajt, għax aħna konna ħbieb men. Konna ħbieb sew, u aħna rajna tista' timmaġina, inti laqajtni magħha meta kelli xi 18 sena, di fast forward din għandi 26, fim ċennejlek u rajna xulxin nikbru bħala persuni. U għaddej minn fażi differenti ta' ħajtkom. Eżatt. U morta li għal-bicċa ta' xogħol u ħadd ir-riskju u mbagħad l-affarijiet li bdew minn hemmhekk, mbagħad tibda tiffaċċja għax jiena naf inkun impulsiv u naqbad u ngħid u żgur ħadd jiġri da ma mbagħad ħajibdew l-affarijiet li inti tlaħħaq magħhom din ikbar minnek, ġifieri ħafna iktar matura minnek. Ir-reazzjoni tagħha kienet pożittiva. Għall-ewwel la kienet pożittiva u laqas negattiva, ġas ma setax temmen. Baqgħet Xukjajta. Eżatt, ixxukjat ruħa ma setax temmen hi. U mbagħad is-sabiħa li jien ma konx naf fejn qiegħed minn hemmhekk trid iva jew le, I mean Fejn ħammorru. fejn ħanamlu, x'ħanamlu minn hawnhekk għax ma kellix idea. U mbagħad tlaqna tnej id-dar, x'għadni kif għamilt men jien. Mela mhux talli rrid nagħmel daw l-affarijiet il-daw għada li rrid nidħol għal dil-performance bil-pressure li jien ma nafx fejn qiegħed ma' waħda mill-band members tiegħi li għadni kemm għamilt dil-biċċa tax-xogħol dak jien minix qiegħed sew bro. Mara ta' barra minn hawn ġifieri, dak kollu li ħsieb. X'għamel Nadine mara ta' barra minn hawn? Hija l-mod ta' kif kapaċi tanalizzak pereżempju u verament kapaċi u dik hija xi ħaġa li hija issa forsi l-ħaddieħor ma taħdimx miegħu, imma li taqbad tgħid il-verità sfaċċata x'qiegħda tara bil-mannerisms b'kollox. Qed tifhem ta' kif qed tagħmel ħaġa u kif qed tirreaġixxi u kapaċi taqbad tgħidlek the hard truth. Isa jien meta nagħmel fimt ma tgħidilek dik il-ħaġa xitit iktar. Għax inti di ħadd improvjak. Issa tgħidilek kemm tgħidilek dirett kif taf tagħmelha hi, fimt? Dik kabritni esaġeratament, qed tifhem, ġabitni raġel il-mara, letteralment. Mela tlaqna.